Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil it-tlieta filgħaxija nstab ħati prima faċje ta' ksur ta' privileġġ fil-konfront tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Huwa nstab ħati f'ruling li ngħata mill-Speaker tal-Kamra Angelo Farrugia. Iżda waqt li għal prassi fil-Parlament li ruling jittieħed b'dak li hu u ma jistax ikun hemm oġġezzjoni fuqu, Simon Busuttil qam minn postu u ħareġ il-barra mill-Kamra tad-Deputati. Wara jħarġu l-kumplament tad-Deputati Nazzjonalisti. B'dan l-atteġġjament il-Partit Laburista qal li Simon Busuttil qed ikompli jiżola ruħu u qed idaħħal il-Partit Nazzjonalista f'rokna fejn in-nies saru ma jistgħux jifhmu d-deċiżjonijiet maġla li qed jieħu. Il-Partit Laburista qal ukoll li Simon Busuttil l-ewwel għamel allegazzjonijiet bla bażi u mbagħad għax ġie sfidat jissostanzja u m'għamilx hekk, spiċċa ġab lill-Partit Nazzjonalista f'pożizzjoni mill-iktar imbarazzanti. Il-ksur tal-privileġġ tqajjem it-tnejn mill-Prim Ministru Joseph Muscat rigward kummenti li nsinwa dwaru il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Busuttil allega li Joseph Muscat indaħal lill-Kummissarju tal-Pulizija fil-każ ta' John Dalli. Kien hawn li l-Prim Ministru talbu biex jissostanzja din l-allegazzjoni li min-naħa tiegħu Simon Busuttil saħaq li mhu se jbiddel xejn minn dak li qal. Il-Partit Laburista saħaq li biex jipprova jagħti din it-taffiġa Simon Busuttil niżżel miegħu lill-Partit Nazzjonalista f'mossa li kienet evidenti li lanqas kienu qed jaqblu magħha l-membri kollha tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li għandhom iktar esperjenza. Wara r-ruling tal-Speaker Simon Busuttil ordna l-membri tal-Oppożizzjoni biex jitilqu l-barra mill-Parlament. Ftit tal-minuti wara Simon Busuttil sejaħ konferenza tal-aħbarijiet waqt li s-sessjoni parlamentari kienet għadha għaddejja. Tlaqna mibarra l-Parlament bi protesta kontra l-attakk kontra d-demokrazija li saħħilhom. Simon Busuttil akkuża lill Prim Ministru li bluzu tal-Standing Order għamel sarima maħal l-Oppożizzjoni. Fil-Parlament li huwa suppost Parlament ta' pajjiż demokratiku għam il-Prim Ministru u prova juża l-Standing Orders sabiex jalaqli ħalqi. Il-kap tal-Oppożizzjoni reġa' sostna li kien hemm intħil politiku min-naħa tal-Gvern. U l-unika konklużjoni politika, l-unika ġudizzju politiku illi stajna nieħdu kien appuntu illi kien hawn intħil politiku fil-kors tal-ġustizzja. Kellim tal-Gvern qal li dak li ġara fil-Parlament it-tlieta filgħaxija juri maturità politika kbira mill-Oppożizzjoni. Il-kellim tal-Gvern sostna li dan juri li Simon Busuttil huwa kap tal-Oppożizzjoni li mhuwiex qed ikun demokratiku u qed ikompli attakka istituzzjoni oħra din id-darba l-Parlament. Dan wara l-attakki li għamel fuq istituzzjonijiet nazzjonali li dejjem gawdew ir-rispett nazzjonali.